Iktar minn 2700 persuna ċemplu fuq il-free phone tal-budget biex jitolbu xi tip ta' informazzjoni. Dan ifisser medja ta' 159 telefonata għal kuljum li dan miftuħ il-free phone. Kien l-għadda li tħabbar il-budget li nfetħet din il-linja biex nies tekniċi bdew iwieġbu l-mistoqsijiet tal-pubbliku. Denise Kalleja li kienet responsabbli minn dan il-free phone fisret kif il-miżuri soċjali kienu fost dawk li l-iktar ġibdu interess. Jiddependi mill-miżura, speċjalment jekk inħarsu lejn il-miżura tal-pensjonanti, eżempju tat-taxxa, kibru il-tax brackets. Allura femna lill-pensjonanti li skont kemm għandhom income li diħla mill-pensjoni, femnihom li eżempju n-nies li qegħdin single bil-pensjoni single ma jinqabdux b'ċertu taxxa l-ewwel sena u ma jinqabdux b'ċertu taxxa t-tieni sena. Jirriżulta li r-rata ta' taxxa, iż-żieda fil-pensjonijiet, miżuri relatati mal-Ministeru tal-Finanzi, il-pensjoni tal-wens u l-carers allowance kienu l-iktar li dwarhom staqsew in-nies. Donnu wara xi diskussjoni ta' tmiem il-ġimgħa jew inkella dettalji ppubblikati fil-gazzetti tal-ħadd, in-nies kienu jibdew ġimgħa oħra b'numru ta' mistoqsijiet. Fejn il-poplu mill-ewwel beda jċemplilna biex jisaqsina dwar ċertu miżuri, però overall l-aktar ġranet li kienu l-iktar busy kienu it-tnejn, kienu every Monday. Il-mistoqsijiet tal-pubbliku ġew mwieġba wkoll b'mod elettroniku. Kollox daħlu 196 messaġġ fuq Facebook u daħlu 13 il-email bil-mistoqsijiet. Bħala Facebook kienet it-tieni sena konsekuttiva li offrejna dan it-tip ta' servizz. Kienet is-sena li għaddiet kien popolari, però dis-sena żdiedet il-popolarità fih, speċjalment maż-żgħażagħ fejn oġobhom iktar ikellmuna through Facebook milli jċemplulna. Filwaqt li t-telefonati kienu iktar l-anzjani li kkuntattjawna. Is-servizz tal-free phone ġie fit-tmiem nhar it-tlieta, iżda l-pubbliku jista' jibgħat il-mistoqsijiet fuq il-paġna ta' Facebook jew email fuq budget@gov.mt.